Il-ħadd filgħodu bis-sessjoni plenarja ewlenija tal-Konferenza Ġenerali, il-Partit Laburista se jibda kampanja elettorali importanti. Kampanja li għandha twassal sal-25 ta' Mejju meta l-poplu Malti wawċi se jivvota fl-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew u l-Kunsilli Lokali. Id-direttur tal-komunikazzjoni tal-Partit Laburista Leander Balzan fisser kif din is-sena l-Konferenza Ġenerali mhux biss kellha stil differenti, iżda anki sinifikat partikolari. Is-sessjoni tal-ħadd tal-Konferenza Ġenerali annwali ta' din is-sena mhijiex biss it-tmiem ta' konferenza, imma hija l-bidu ta' xi ħaġa isbaħ. Kampanja elettorali li għandha twassalna sal-25 ta' Mejju. Kampanja elettorali fukata fuq Malta. Tul il-jum tas-Sibt fil-bini taċ-ċentru nazzjonali Laburista kienet għaddejja ħidma ma taqta' xejn bil-għan li kollox ikun lest għal dan l-avveniment. Fejn l-iktar mistenni d-diskors tal-Prim Ministru mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat. Wieħed jistenna li l-Prim Ministru Joseph Muscat għada jkun qed jagħti sinjal ta' x'se jkun il-messaġġ tal-Partit Laburista fil-jiem u l-ġimgħat illi ġejjin. Allura naħseb huwa diskors mistenni u diskors importanti, jiena nsejjaħlu wkoll diskors li għandu relevanza qawwija, allura wieħed għandu jkun parti minn dan id-diskors billi anke jkun hemmhekk jattendi u jipparteċipa f'din l-attività. Il-Maltin u l-Awċin qed ikunu mistiedna jkunu preżenti għall-bidu ta' dan il-vjaġġ. U allura aħna qed nistiednu lill-Maltin u l-Awċin kollha biex il-ħadd filgħodu jingħaqdu magħna fiċ-ċentru nazzjonali Laburista se jkun hemm faċilitajiet għal kulħadd biex isegwi dak li għaddej fis-sala u allura din id-darba l kulħadd qed ngħidulu ejja u kien kun parti mill-bidu ta' dan il-vjaġġ. Wara l-ħadd imbagħad l-istadina tkun għal nhar l-erbgħa fi Pjazza Kastilja fl-ewwel ta' Mejju. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.